Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali għadha kemm niddiet strateġija ta' politika dwar l-abbużi minn sustanzi kemm legali kif ukoll illegali jew vizzi bħal-lob tal-azzard u l-problemi li jistgħu jaffettwaw ħaddiema fl-istess kunsilli lokali jew dawk reġjonali. Din l-istrateġija ta' politika dwar kif jistgħu jiġu indirizzati tali abbużi minn sustanzi jew vizzi se tkun qed tintuża bħala għodda importanti fit-twettiq tax-xogħol siewi li jsir fih dan il-komunitajiet Maltin u Għawċin. Dwar din l-inizjattiva tkellimna l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali Mario Fava li spjega l-għan warajha. Mestek l-Assoċjazzjoni qed toffri dan is-servizz lil ħaddiema tal-Kunsill Lokali anke l-membri eletti biex dawn jifhmu li minn għaddej minn dawn it-tip ta' problemi ma fiha xejn ħażin li qed jersaq qudiem jfittex l-għajnuna u bħala assoċjazzjoni qegħdin naraw li nofru din l-għajnuna. Aktar minn hekk ukoll imma qegħdin nifhmu x'inhuma l-fatturi li jistgħu waslu il-persuna biex taqaf dan il-vizzju u allura li b'sistema preventiva tilqa' biex kemm jista' jkun dawk kollha li jopperaw fil-qasam tal-gvern lokali ma jaslux għal dak il-pass li jaqgħu f'ċertu vizzi jew abbuż li jista' eventwalment itellef ix-xogħol tagħhom. Waqt li l-użu ta' sustanzi u lob tal-azzard speċjalment meta mhux taħt kontroll jikkawżaw riskji ta' saħħa li jaffettwaw diversi oqsma oħrajn bħal post tax-xogħol tal-individwu, l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali faslet proċeduri kif dawn jistgħu jiġu evitati. Politika simili ma kienx teżisti sal-lum toffri miżuri ta' għajnuna lil dawk il-ħaddiema li potenzjalment ikunu għaddejjin minn problemi simili kemm bħala abbuż kif ukoll bħala vizzju. Dan se jwassal biex il-vittma ikollha min jifhimha fuq il-post tax-xogħol u kif dawk responsabbli ikunu jafu kif l-aħjar jaġixxu f'ċirkostanzi simili. Aktar minn hekk l-appell tiegħi wkoll hawnhekk imur li jkun min ħaddem il-meta inti għandek aġenzija jew entità jew anke kumpanija privata illi għandha in place policy bħal din hija ta' benefiċċju anki għalih għaliex inti jekk għandek persuna li għaddejja minn dawn il-problemi jew kellha minn dawn it-turbulenzi għal perjodu ta' żmien, ikun tajjeb li jsib refuġju fil-post ta' fejn qed jaħdem. Din il-policy mhix qed tħares jew tagħti soluzzjonijiet maġla li ma jwasslu imkien, iżda tħares lejn soluzzjonijiet fit-tul li jitlu fil-fond biex verament il-persuna tinħeles mill-pis li tkun qed iġġorr. Nafu kemm hu diffiċli biex issib nies ġodda biex tibdel in-nies tiegħek u allura benefiċċji mhumiex biss għax inti qed tgħin lill-ħaddiema tiegħek u lil dawk kollha forsi li b'xi mod jew ieħor missu magħhom, imma wkoll anki għandek benefiċċji inti jekk inti tapplika din il-policy b'mod tajjeb. Meta dan ġie stabbilit saret konsultazzjoni sieħa ma' sindki kunsillieri, ħaddiema tal-Kunsill Lokali, segretarji eżekuttivi, union tal-ħaddiema u d-diviżjoni tal-Gvern Lokali biex ikun hemm semm minn kulħadd u jiġi assigurat li kun eventwalità possibilment tiġi indirizzata b'taħriġ meħtieġ u neċessarju ħalli kull kunsill kemm lokali jew reġjonali ikollu l-għodda meħtieġa li jiffaċċja u jitratta każi bħal dawn.